il-Partit Laburista kompla fuq is-suċċess li kiseb fl-ewwel jum u rebaħ 16 minn 21 konsill lokali. Tul dan ir-round tal-att tal-voti, il-Partit Laburista eleġġa 94 konsillier waqt li l-Partit Nazzjonalista eleġġa 57 konsillier. Ġew eletti wkoll żewġ konsillier indipendenti. Matul is-sessjoni tal-ħamis il-Partit Nazzjonalista irnexxielu jżomm il-maġġoranza f'erba' lokalitajiet biss. Fl-arb il-Partit Nazzjonalista saħan 6,000 il-maġġoranza li kellu wara li ħarġu żewġ kandidati fuq il-lista tal-indipendenti. Wieħed mill-kandidati mistenni jsir is-sindku ta' din il-lokalità Għawdxija. Minaħa l-oħra l-Partit Laburista rebaħ 16 il-Kunsill u għat-tieni darba fl-istorja irnexxu li jirbaħ ukoll il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan li kien immexxi mill-Partit Nazzjonalista sa mitwaqqif tal-Kunsilli Lokali f'Malta. Għat-tieni darba wkoll il-Partit Laburista żamm u kompla jsaħħaħ il-maġġoranza fil-lokalità ta' Birkirkara u Joan de Bono Grek reġed ġiet eletta sindku ta' din il-lokalità. Il-Partit Laburista żamm ukoll kunsilli li soltu jintrebħu b'maġġoranza marġinali fosthom tal-Imsida, Ir-Rabat Malta u tal-Pjeta. Ir-residenti f'dawn il-lokalitajiet komplew isaħħu l-fiduċja tagħhom f'dawn il-kunsilli bit-tmexxija Laburista tant li żied fuq in-numru ta' voti li kellu fl-aħħar elezzjoni. Il-ħamis flaxija ġew eletti wkoll Bosta Sintki Ġodda, fosthom Wejn Aquilina fil-Kalkara, Marija Saravella fil-Gudja, Sandro Kraus fir-Rabat, Trevor Fenek f'San Ġwan, Jorge Grek f'Ħażżabbar u Christian Zammit fix-Xara Għawdex. Fil-fgura pjerda li r-reġa ġie elett bħala sindku u f'din il-lokalità l-Partit Laburista irnexxielu jeleġġi l-kandidati kollha li ħarġu fuq ismu. Il-kandidatura żagħżugħa li kellu l-Partit Laburista għal dawn l-elezzjonijiet jidher li niżlet tajjeb mal-elettorat e kif fost l-94 kunsillier elett f'isem il-Partit Laburista, 41 minnhom huma kandidati żgħażagħ. Fosthom il-viċi sindku tar-Rabat Matthew Ketkuti li huwa persuna b'diżabilità. B'mod globali id-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista f'dawn il-21 kunsill lokali kien ta' 21.9%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.